Ftehim iffirmat mill-Awtorità tal-Ippjanar flimkien mal-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan se jara €9,000,000 investiti f'erba' proġetti ta' tisbieħ fil-lokalità. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent u l-Ippjanar Aron Farrugia fejn kompla jispjega kif il-Gvern qed ikompli jwettaq il-pjan ta' tħaddier f'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż, kif ukoll sabiex ikompli joħloq aktar spazji miftuħa u ta' rikreazzjoni. L-interventi jinkludu tisbieħ ta' dħul tal-iskola fi triq Lapsi, tisbieħ ta' żona ta' rikreazzjoni inkluż il-bini ta' ġipjun għall-irrigazzjoni fi ġnien Saverju Żarb, installazzjoni proposta ta' tamir għal ġim miftuħ u tisbieħ proposta spazju pubbliku eżistenti fi triq San Mikel. Illum l-Awtorità tal-Ippjanar ikkommettiet €9,000,000 illi se jmorru għal erba' proġetti biex jirabilitaw il-żoni ta' San Ġiljan kif ukoll li postijiet li llum huma abbandonati u mitluqin jiddawru f'postijiet ta' rikreazzjoni għal kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies ta' San Ġiljan. L-assistent direttur fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar Franz Mallija laqa l-mod innovattiv li saret l-applikazzjoni għal dawn erba' proġetti f'San Ġiljan. Il-noveltà tagħha hija li l-Kunsillu Lokali qabel ma jagħtu d-dettalji kollha għal kuntratt finali ikunu jistgħu kollhom is-serħan tal-moħħ fl-amministrazzjoni tal-fondi assoċjati ma' dawn il-proġetti. Illi il-fondi huma available bil-miktub permezz ta' kuntratt. Da fih żewġ vantaġġi prinċipali. L-ewwel wieħed huwa meta għandek kunsill li għandu diversi proġetti, dan ikun jista' jimmaniġġja il-fondi b'mod aħjar minħabba l-allokazzjoni tal-fondi rispettivi. Is-Sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg semma kif dawn it-tip ta' inizjattivi jkomplu jgħinu biex jtejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Dawn il-proġetti se jkomplu jgħinu biex jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-residenti tagħna u allura jkollhom postijiet fejn huma jkunu jistgħu jiltaqgħu flimkien. Il-Ministru Farrugia tem jgħid li flimkien ma' din l-inizjattiva qed isiru wkoll numru ta' proġetti biex jiżguraw ambjent aħjar fiż-żoni urbani ta' pajjiżna.